Tiftakar fit-tfulitek hemm qattajt ħin tilab ma' sħabek f'xemx tiżriġ fil-vaganzi tas-sajf, xi logħba futbol jew ħarba jew noli fil-viċinanzi tad-dar, jew inkella tistkemm fid-del tilab il-passju xi logħba boċċi jew biżibeċ. Imbagħad minjaf kemm tiddejjaq meta jasal il-ħin biex titla' il sħabek biex mur tiekol. Iżda wliedna kif itqattaw il-ħin liberu tagħhom? Bil-qiegħda l-ħin twil quddiem it-tablet jew inkella jilagħbu eċċessivament il-logħob diġitali b'użu rikorrenti tal-credit cards tagħna. Għalkemm moħħna mistrieħ l-qegħdin taħt l-attenzjoni tagħna? Jista' jkun li l-attività li qed jagħmlu qed tagħmel ħsara? Jista' dak it-tada jkun hemm xi riperkussjonijiet? Qed inkunu konxi li jekk it-tfal tagħna jdumu għal ħafna ħin jilagħbu l-logħob diġitali, għada fitada jista' jwassal għal problemi iktar serji bħal vizzju tal-logħob tal-azzard li ħad tkun problema kbira kemm għalihom u kemm għal dawk ta' madwarhom. Oħloq bilanċ fil-ħajja ta' wliedek. L-interazzjoni fiżika mad-dinja tem barra ser tgħinhom fl-iżvilupp soċjali tagħhom. Kun rebbieħ. Ara fil-limit tiegħek. Dan il-proġett huwa parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea taħt il-Fond Soċjali Ewropew, Fondi Strutturali u ta' Investiment Ewropej 2014-2020.